Il-ħadd it-tajjeb. Illum 27 ta' Lulju nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Arċipretali ta' Marija Bambina ġewwa l-Mellieħa, fejn se jiġi ċċelebrat il-ġublew tan-nanniet u l-anzjani. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' Dun Simon Xiberras li hu l-Koordinatur Djoċesan għall-ħidma pastorali mal-anzjani u l-Arċipriet tal-Parroċċa Dun Joe Caruana. Jieħdu sehem f'din il-quddiesa residenti tad-Dar tal-Anzjani Madonna tal-Mellieħa u bosta nanniet minn lokalitajiet differenti. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem il-parroċċa Żiża tal-Madonna tal-Vitorja u l-Bambina ġewwa l-Mellieħa. Nsellem ukoll tant nanniet li nġabru magħna llum biex niftakru propju fin-nanniet ta' Ġesu, Sant'Anna u San Ġwakkin, festa tagħhom kienet il-bieraħ. U għalhekk din il-quddiesa qrib il-festa tan-nanniet ta' Ġesu tfakkar ukoll fil-ġid kbir li għamlu n-nanniet magħna f'kull mument ta' ħajjitna. Kemm meta nkunu ċkejknin u kemm meta nikbru kull kelma tagħhom tibqa' kelma ta' għerf, il-kelma tal-esperjenza, il-kelma tal-imħabba. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja qaddisa. Mulej Ġesu, aħfrilna meta nwarbuk u ma nsibux ħin biex nitkellmu miegħek permezz tat-talb jew ma nieħdu sehem fil-quddiesa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu, jiddispjaċina meta minflok infittxu l-għaqda ta' bejnietna, nażlu li niġġieldu u nweġġgħu lil xulxin. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna Mulej Ġesu,
Meta ma napprezzawx biżejjed in-nannijiet tagħna u għalkemm inħobbuhom ħafna, ninsew ngħidulhom grazzi għal dak kollu li jagħmlu magħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fina ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina. Ħalli nqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Dak iż-żmien il-Mulej qal l-ajta ta' Sodoma u Gomorra hi tassew qawwija u t-toqol ta' żnubhom hu kbir. U issa se ninżel u nara jekk għamlux għal kollox skont l-ajta tagħhom li waslet għandi, jekk le nkun naf. Dawk l-irġiel kisru minn hemm u rħewla lejn Sodoma, imma l-Mulej baqa' wieqaf quddiem Abram. Abram resaq lejn il-Mulej u staqsih: u int se teqret tajjeb mal-ħażin? U jekk hemm 50 bniedem ġust f'nofs il-belt jaqgħu lil dawn se teqridhom u ma taħfirx lill-pajjiż minħabba il-50 ġust li hemm f'nofsa? Ma jkun qatt li inti tagħmel ħaġa bħal din li toqtol il-bniedem ġust mal-ħażin u l-ġust u l-ħażin tmisshom l-istess xorti. Ma jkun qatt minnek li mħalif tal-art kollha li ma tagħmilx ġustizzja. U l-Mulej wieġeb: jekk jiena insib 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jiena naħfirha lill-post kollu minħabba fihom. Wieġeb Abram u qal: arani, jien grajt nitkellem mal-Mulej għalkemm jintrab u rmiet. U jekk nieqsa 5 għal 50 ġust minħabba 45 se teqret il-belt kollha. U jieġbu l-Mulej: ma neqridix jekk insib fija 45. Imma Abram kompla jitkellem miegħu u jgħidlu: u jekk issib hemm 40. U jieġbu: ma nagħmilx dan minħabba l-40. Qal Abram: la taddabx sidi jekk nerġa' nitkellem. U jekk instabu 30. U jieġbu: ma nagħmilx dan jekk insib hemm 30. U raġa' qallu: ara kif nissogra nkellem lil sidi. U jekk instabu hemm 20. U l-Mulej wieġeb: ma neqridix minħabba l-20. U jieġeb: la taddabx sidi jekk nerġa' nitkellem darba oħra biss. U jekk jinstabu hemm 10. U qallu: ma neqridix minħabba l-10. Il-kelma tal-Mulej. Meta sejjaħtlek int weġibtni Mulej flimkien. Meta sejjaħtlek int weġibtni Mulej. Irodlek ħajr Mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem f'ommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxteħt quddiem is-santwarju tiegħek flimkien meta sejjaħtlek int weġibtni Mulej. Irodlek ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek
وكلمتك فوق كلش. متى سيحتلك انت وجبتني، كتر لي القوة في روحي فالمكان. متى سيحتلك انت وجبتني مولاي، كبير المولاي اما ياخد خصيب الزار، والكم فلولي يعرف من البوت. يك نسيب روحي فلالي انت تخرس لي هايتي، ترفع ايدك كونترا لدوت ياي في المكان. متى سيحت لك انت وجبني مولاي، لمنية تيك السلفاني من الإيلة تخون. المولاي إذا كلمتم ياي يتيبا تيك مولاي تبقى على دايم، لا تطلقش أميل إيدك. نيدو في المكان متى سيحت لك انت وجبتني مولاي. قاري من اللترة تا سان باول أبوستلو للكولوسين. هوتي انتم ندفنتم مع كريستو بالمعمودية وشوشتايتم يو permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom. Issa Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu. ħafrilna dnubietna kollha. ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina. Neħħih min-nofs u samru mas-salib. Il-kelma tal-mulej. L-Alla. Intom irċevejtu l-Spiritu li jagħmel minkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċat talb, wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu mulej għallim dan itolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom meta titolbu għejdu Missier jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum. Waħfrilna dnubietna għax aħna wkoll naħfru lil kull min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll, wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs tal-lejl u jgħidlu ħabib, islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U l-ieħor jiġmu minn ġewwa u jgħidlu iddejjaqnix, issa l-bib magħluq u wiliedi qegħdin fis-sodda miegħi, ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqum u jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba il-wiċċ sfiq tiegħu. U jien ngħidilkom, itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom, għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isib u min ħabbat jiftħulu. Minnu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minflok ħuta jagħtih serb. Inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjun. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu l-uriedkom ħwejjeġ tajba,
kemm aktar il-missier mis-smewwiet jagħti Spiritu Qaddis lil dawk li jitolbulu. Il-kelma tal-mulej. Id-disċipli jitqanqlu mill-eżempju ta' Ġesu. Kif ngħidu bil-Malti il-kelma tqanqal imma l-eżempju ikaxkar. Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob bħalma kien imdorri jagħmel. Il-Vanġelu jgħidilna li kien jibda il-ġurnata kmieni filgħodu jinġabar fit-talb. U d-disċipli kienu jinnotaw x'jagħmel li mgħallem. Wieħed mid-disċipli qallu għallimna nitolbu. Ħadd tkun din it-talba tagħna wkoll illum. Il-Ġesu nitolbuh jallimna nitolbu. Kultant aħna meta niftakru falla it-talba lina jsir iżjed sensiela ta' rikjesti. Minflok nitolbu nittalbu. Aqla li dik il-grazzja, għamel li t-tifel jgħaddi mill-eżami, għamel li t-tifla tiżżewweġ, xi ħadd bil-għaqal, għamel li xi ħadd tażis ifiq mill-mart. Minflok nitolbu nittalbu. U Ġesu ma jaqtannix qalb, da ma jgħidilniex tagħmlu x'hekk. Għaliex jinsisti magħna wkoll itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, min iħabbat jiftħulu. Jiena naħseb li hemm bżonn nitolbuh b'insistenza qabel xejn għallimna nitolbu. Ħafna darba jitolbu affarijiet li mhumiex ta' ġid għalina. Immaġinaw lafsa ta' qalb ta' missier li t-tifel brabja kbira jitolbu l-flus ħajixtri droga. Mhux għand missieru mar, mhux qed jitolbu xi ħaġa, hemm qed jitolbu xi ħaġa li se tagħmilu ħsara u twasslu għall-mewt. X'jagħmel il-missier? Għajduli intom. Kultant hemm ġenituri b'afsa ta' qalb jgħidulek fader ma stajtx neħles minnu jew minnha. U intom tgħidu imma mhux sew. Għax mhux kull rikjesta hija tajjeb li taqlaħħa. Mhux kull rikjesta tajjeb li tgħidlu mela le. U din tottu kollha tfal iż-żgħar. Ma ndorruhomx tajjeb it-tfal l-aħwa li kull ma jitolbu iva mela le biex inżommuhom kwieti. Għax tifranka bikja llum u tibki ħafna iżjed għada pitada. Mela l-mulej nitolbuh jallimna nitolbu imma wkoll jallimna li meta xi ħadd jitlobna xi ħaġa, ir-risposta tagħna tkun risposta ta' vera imħabba. U l-imħabba li mhux bil-fors tkun soft l-aħwa. L-imħabba kultant tfisser li tgħid le. Anke fir-relazzjoni ta' bejnietna. Żewġ persuni jinħabbu. Min jista' jifhem ħajifhem. Mhux kull rikjesta tot.
Mhux kull riskjesta ġejja mill-imħabba. Kultant id-dinjità tiegħek tgħidlek ejt le. Mhux hekk nagħlmuhom u nixtiequ li jagħmlu iż-żgħażagħ tagħna meta jkunu f'post ta' divertiment u sħabhom joffrulhom xi xarba li tagħmilhom il-ħsara, mhux se tkun magħhom inti fil-but, imma titlob il-qaddisin kollha hemmhekk veru titlobhom biex it-tifel jew it-tifla jkollhom is-sens jgħidu le. Allura aħna m'għandniex għalfejn nieħdu għalina meta l-mulej donnu jittarrax għal xi talba tagħna. Għax minn għalina qegħdin nitolbuh bajda u nkunu qegħdin nitolbuh serb. U l-mulej is-serb ma jagħtihulekx. Għallimna nitolbu. U għalhekk meta dan id-dixxiplu lil mulej qallu għallimna nitolbu, Ġesu jgħidlu meta titolbu għejdu Missier jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum u aħfrilna dnubietna. X'inhi l-ewwel lezzjoni jgħallimna Ġesu? Taħsibx biss fik innifsek. It-talb ta' Ġesu magħmul bħall-aħwa. Mhux għatini l-ħobżna ta' kuljum, ħobżna ta' kuljum għatina kuljum. Mhux aħfir li dnubieti, aħfrilna dnubietna. Għaliex? Għaliex qed jgħallimna li aħna għandna missier wieħed u l-koll aħwa. It-talb tagħna f'isem Ġesu ma jistax ikun talb għall-interessi tiegħi biss. Jiena nista' nitlob il xi ħaġa lil mulej biex nagħmel ħsara lil ħija jew il-loħti. Dak mhux it-talb skont l-ispirtu tal-mulej Ġesu. Għallimna nitolbu. U għallimna wkoll li meta dak li nitolbu ma jiġix kif nixtiequ, nieqfu ftit u ngħidu mulej jiena tlabtek għax inti hekk għedtli. U tlabtek f'idi kbira. Imma kif trid inti, mhux kif irrid jien. Intom tafu li kultant nitolbuh b'naqra wiċċna tost. Ħanġib eżempju tal-ġenituri u n-nannit ukoll. Jiġi n-nepputi jgħidlek nanna jiena ma studjajtx ta' imma jitlob għalija ħanaddi mill-eżami. Nawguralek li jkollok is-sens tgħidlu ibni, issa nitlob li teħel ħalli mbagħad tistudja u fir-riparatorju tgħaddi. Għax inkella tgħidlu it-talb tiegħi jgħinek ma tagħmilx id-dover bil-magic, le. Għallimna nitolbu. Jew kella nanna għandi d-dejn bid-droga jitlob il-Santa Rita ħanirbaħ il-lotterija. Mhux aħjar tieqaf tonfoq il-flus fil-droga, minflok titlob il-Santa Rita tipprovdilek il-flus għad-droga biex inkomplu fuq l-istess eżempju. Għallimna nitolbu. Ġesu meta jitkellem fuq it-talb, jitkellem fuq il-missier, jitkellem fuq il-ħabib, imma jinsisti li fit-talb aħna qed nitkellmu ma' xi ħadd li jħobbna. Mela meta titlob lil Alla anke bl-interċessjoni tal-qaddisin, kun persważa minn din il-ħaġa. It-talb qed iresqek qrib xi ħadd li jħobbok. U allura inti kif tibda titkellem ma' Alla u tiddjaloga miegħu fit-talb, diġà qiegħed tom fil-paċi ta' min iħobbok. U dik diġà
fija barka kbira. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, iġej minn missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ewres u talb tagħna quddiem il-missier li jħobbna u li żgur jagħtina dak li tassew għandna bżonn u dak li hu ta' ġid għalina. Mulej, kun mal-Papa l-jum, mal-isqijiet u mas-saċerdoti kollha biex jikomplu jmexxu l-Knisja tiegħek skont il-qalb tiegħek. Imlihom l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex jikomplu jxandru l-imħabba l-ħnina tiegħek bit-tama li l-koll ngħixu bħala aħwa tal-istess missier. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, ejn li n-nannit biex ikollna s-saxħa u l-enerġija nieħdu ħsieb li n-nepputijiet eżistana. Enna biex fil-ħin li nkunu magħhom, nurruhom li nħobbuhom, nagħlmuhom dwar il-valuri sbieħ tal-ħajja, kif ukoll nifirħu magħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, għati li l-carers ħafna paċenzja biex nagħmlu xogħolna b'ġentilezza u mħabba kbira. Għatina l-enerġija li għanna bżon biex nagħtu s-servizz tagħna mill-aħjar li nistgħu billi anke naraw lilek f'kull persuna li aħna nieħdu ħsieb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, ħu ħsieb lilna l-anzjani biex qatt ma naqtaw qalbna mill-imħabba tiegħek. Għenna fil-momenti diffiċli tagħna ta' mart, solitudni, nuqqas ta' enerġija u sitwazzjonijiet oħra. Nitolbuk biex dejjem insibu min jenna u min idur bina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew inselmu lil Sitna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema jaqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwassluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Ilmu lej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs rat-il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli
mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt mal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġli Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, man-nannit ta' Ġesu, Sant'Anna u San Ġwakin, mal-apostli u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem muddem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin il-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu biet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol ta' tissaqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Se naqraw it-talba tal-ġublew tat-tama, tajjeb ukoll li wara li naqraw din it-talba nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, anzi se nagħmluha issa, u nitolbu wkoll li l-ħelsien mill-tpattija kollha ta' dnubietna tkun mument għalina ta' grazzja u ta' paċi kbira fil-qalb tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Missirna li inti fis-smawiet għamel li l-fidi li tajtna bidon f'Ġesu Kristu ibnek uħuna u l-fjamma tal-imħabba imsawba fi qlubna mill-Ispirtu Santu jqanqlu fina it-tama ħinja fil-miġja ta' saltnatek. Ħalli il-grazzja tiegħek tibdilna fi bdiewa ħawtila taż-żerrija tal-Vanġelu li tella l-aġna tal-umanità u tal-ħolqien kollu fl-istennija fiduċjuża ta' smawiet ġodda u art ġdida. Meta meluba is-setat tal-ħażen tfeċċa dejjem il-glorja tiegħek. Ħatħeġġeġ fi grazzja tal-ġublow mill-ġdid fina pellegrini tat-tama, ix-xenqa għal ġid tas-sema u xerret fuq id-dinja kollha il-ferħ u l-paċi tal-fedej tagħna. Lilek għall-ambirek għal dejjem kull ġieħ u glorja f'kull żmien. Amen. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawunna b'imħabba bla qis ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja ħafna l-parroċċa tal-Mellieħa, lilek Arċipriet, lis-saċerdoti, lill-lajċi, lill-kor, lis-sakristan, lil kull min ħasem, kemm ħaġa sabiħa li f'din il-qudiesa li tradizzjonalment hija l-qudiesa għat-tfal. Illum ilqajna wkoll lin-nanniet. Il-Papa Franġisku kien inħobb jgħid kemm hu ħaġa sabiħa li tfal jisimgħu lin-nanniet jiddialogaw magħhom il-ġenerazzjoni tikollhom dan il-kuntatt. Jalla din il-ħaġa tkompli, ikonna rispett kbir lejn in-nanniet, nisimgħu mill-esperjenza tal-ħajja xi tfisser tgħix tassew. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Oh, my
naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-Knisja Arċipretali ta' Marija Bambina fil-Mellieħa li saret bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġublew tan-nanniet u l-anzjani. Nistednukom iżommu fit-talb tagħkom lin-nanniet u l-anzjani kollha, speċjalment lil dawk li qed ibatu minn mart u kundizzjonijiet oħra li bidlulhom ħajjithom. Mulej, għenna nkunu ta' wens għal dawn l-anzjani u fuq kollox nkunu ta' kumpanija għal-jom sabiex nevitaw li jgħaddu mill-kalvarju tas-solitudni. Nistednukom ukoll sabiex iżommu fit-talb tagħkom lill-kappillani li fl-4 ta' Awwissu se jkunu qed jiċċelebraw il-ġublew tal-kappillani. Mulej, żomm idejk fuq dawn ħutna u x-xogħol li jwettqu fil-parroċċi tagħna bħala rajja spiritwali. Għamel li jsibu appoġġ minn nies ta' madwarhom biex ikomplu jwettqu r-rieda tiegħek. Kun int mulej il-protezzjoni tagħhom u bedhom minn kull nażba tax-xitan. Nafdaw dawn ir-rajja spiritwali f'idejk għax fik biss hija t-tama tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.